L-għada tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista jaħraq fejn id-deputat Alex Borg kompli għal-axħa fuq rasu spiċċa jibla l-sienu minkejja ħafna dikjarazzjonijiet fuq il-medja soċjali, il-kellim tal-oppożizzjoni għal-Għawdex issa ħareġ bi sfida ċara lejn wieħed minn dawk fl-establishment, id-deputat Beppe Fenekadami. Dan hekk kif id-deputat Awċi mar iltaqa' ma' partitarji mill-fazzjoni tiegħu tal-eks kap Nazzjonalista Idrin Delija f'Birkirkara li tagħmel parti mit-8 distrett. Distrett li minn barra li mhux dak li jkontesta Borg u wkoll meqjus bħala l-fortizza tal-familja Fenekadami. Il-ħadd li għadda ħatem Beppe Fenekadami u qrib l-Aqda Repubblika Kevin Kassar ħareġ qatta bla ħabel kontra Borg fejn għajru żiemel ta' Trojja bħalma kien għajru lil Delija fi żmien li rridu jtajruh minn kap fl-2020. Iżda tlieta f'messaġġ ċar ta' sfida kontra ta' Fenekadami, Borg qatt jippoża ritratti mal-partitarji ta' Delija mit-8 distrett. One News ukoll żvela kif hu Beppe Michael Fenekadami nhar Ħadd stess beda jiċċirkola jippromovi l-artiklu ta' Kevin Kassar mat-tesserati nazzjonalisti permezz ta' WhatsApp. Ta' Fenekadami wkoll inxteħtu bruħhom u ġisimhom wara l-kandidat ġdid nazzjonalista Awċi Beppe Galja li huwa rivali ta' Alex Borg fuq 13 distrett. U fatt magħruf li Galja jaħdem ukoll fl-uffiċċju ta' David Casa, wieħed mill-perċimes tal-fazzjoni estremista li qed tmexxi lil Bernard Grech minn imnieħru. F'dan l-uffiċċju jaħdem ukoll Michael Fenekadami.